tal-introduzzjoni. Tajb, nixtieq nibda b'avviż xkejken ġifieri l-ewwel nixtaqt nifraħ il-laqda tal-għalliema tal-Malti li mhux biss reġgħet qamet imma qed torganizza numru ta' attivitajiet li nittamaw jgħinu lill-għalliem mhux hekk. Imbagħad inserta ħafna mill-għalliema huma nisa mhux hekk nasib hija professjoni li b'xi mod tattira ħafna nisa. Allura xtaqt nawgura lin-nisa kollha li qegħdin hawnhekk u li forsi tisimgħuna. Nirringrazzjakom tal-li ġejtu wara ġurnata xogħol biex tisimgħu dak li għandi ngħid fuq is-sinonimi. Em, Bħalma qed meta tajt taħdita fuq qasam tal-grammatika, jiena il-tħejjija tiegħi mhix pedagoġika. Ġifieri jiena hekk ħanaddi xi ftit li naf fuq is-sinonimi sewa fuq is-semantika b'mod ġenerali. Imma mbagħad nistgħu nagħmlu diskussjoni issa jew f'ħin ieħor fuq kif nistgħu nadattaw mbagħad dan il-materjal għal-klassijiet sewa u għal-studenti ta' etajiet differenti u ħiliet differenti. Mela, jiena ħejjejt xi slides li nispera għarajt għannu ma jitilaw. Mela, is-sinonimi bej wieħed u ieħor għalkemm dan huwa terminu tekniku b'xi mod qisu kulħadd ikun familjari miegħu jew ħafna nies ikunu familjari miegħu anki tfal żgħar. Oliver Frigieri fid-dizzjonarju tat-termi letterari, xtejb ngħidu Joseph fil-bidu fl-introduzzjoni jisu għamel qasma bej jisu taħdidiet ta' natura lingwistika u taħdidiet ta' natura letterarja. Għawek meta niġu fis-semantika da jiġi qasam li għandu mit-tnejn insomma, mhux hekk li jerħi fiż-żewġ oqsma li kultant noqogħdu nifirdu għal xejn insomma aħna. Mela, Oliver Frigieri fid-dizzjonarju tat-termi letterari jgħid li sinonimu huwa kelma li għanda l-istess tifsira ta' kelma oħra, il-grassettu għatijaj sewa. Jew li marbuta mill-qrib fit-tifsira ma' kelma oħra fl-istess il-sien. Issa, jiena nifoka fuq l-ewwel parti, dik li għamilta bil-grassett. It-tieni parti, għal-kemm hawnhekk Oliver qiegħed b'xi mod itenni diskors li kemm il-darba jsir, din dal-kunċett tal-qrubija fit-tifsir u kemm xejn perikolus fis-sens li fejna fina furketta il-kelma furketta t-tifsira tagħha hija qrib tal-kelma imarfa u tal-kelma sikkina, ma nistgħux ngħidu li furketta imarfa u sikkina huma sinonimi. Jew oħxon, il-kelma oħxon hija qrib il-kelma rqiq, ma nistgħux ngħidu li huma sinonimi, anzi, is-soltu ngħidu li huma bil-kontra, antonimi opposti. Jiġifieri aħna nifukaw fuq l-ewwel parti li hija kliem fl-istess tifsira, fl-istess silsien, fl-istess lingwa. Jiġifieri qed ngħidu nitkellmu fuq nomi allura bħall-isim Malti u l-lingwa Maltija, xekk il-sinolingwa ngħidu li huma sinonimi. Jista' jkunu verbi ma wkoll jkunu sinonimi bħal tispera u tittama. Aġġettivi, ħafna aġġettivi jkunu sinonimi bħal żgħir u ċkejken, pereżempju. Jista' jkun avverbi ma wkoll li jkunu sinonimi bħal dlonk jew minnu fih u immedjatament. Anka prepożizzjonijiet bħal fil-kexxun u ġol-kexxun jistgħu jkunu sinonimi. Jew konġunzjonijiet bħal imma, iżda, però u xi kliem ieħor ukoll bħal madankollu. Anke l-kelma biss tista' tkun sinonimu x'hekk ħafna drabi fil-bidu ta' sentenza inkun qed xi ħaġa ma ngħid biss dan ma joċċa għal dawn il-każijiet pereżempju. Tajjeb ngħidu wkoll li mhux bil-fors is-sinonimi jibqgħu fl-istess parti tad-diskors, jiġifieri jista' jkolli aġġettiv li huwa sinonimu ma' verb bħal sħun u jaħraq. Jew inkella jkolli aġġettiv bħal xena sabiħa, sewa l-kelma sabiħa, li huwa sinonimu ma' nom, xena bellezza. Jew li huwa sinonimu ma' frażi magħmula minn prepożizzjoni, artiklu u nom, xena tal-istampi. Jew verb fin-negattiv, xena ma tpinġijiex, ġifieri dawn huma l-koll sinonimi. U l-aħħar żewġ eżempji iwasluna għal punt importanti. Ħafna drabi meta naqraw fuq is-sinonimi, l-eżempji li naraw ikunu kliem sempliċi, kelma waħda. Però ħafna sinonimi jinvolvu frażijiet jew saħansitra idjomi, jekk tit anke qwiel. Ġifieri stinat huwa sinonimu ta' rasu jibsa, ta' għandu ras ta' żonqor u oħrajn, jew nkella żgħir apparti li huwa sinonimu ta' ċkejken, kif qed ftit ilu, huwa sinonimu wkoll tal-frażi daqs nitfa', daqs tikka, daqs naqra, bilkemm jidher,
eccetera. Eh, F'daqqa alla rida ċumbum, ġifri anke tip ta' x'naqbad ngħidilhom interjezzjonijiet ukoll jistgħu jkunu sinonimi mhux hekk. Ħabta u sabta. Jina f'kelma bħal aktarx jew x'aktarx, ġili tkun sinonima ma' forum bħal qabli, dak aktarx ma jiġix, dak qabli ma jiġix, dak kapaċi ma jiġix, jista' jkun ma jiġix, għandu mnejn ma jiġix, eċetera. Jew il-kelma per eżempju, sinonima ma' eżempju, ma' bħal, ma' ngħidu aħna, għall-argument, għas-saħħa tal-argument. So, ġviri, il-punt li qed nipprova nagħmel hawnhekk huwa li mhux bil-fors kelma waħda ikonna, imma jista' jkollna frażijiet bħal dawn li qed nagħtu hawnhekk. Issa, jekk naraw studji tat teorija tas semantika, meta jiġu sinonimi kollhom definizzjoni pjuttost dejqa, li ma tantx ħalli spazju għal gris, insomma, ġifieri jew abjad jew iswed. Żewġ kelmiet ikunu sinonimu jekk nistgħu impartu waħda mal-oħra. Waqt il-valur semantiku, il-valur tat-tifsir, il-valur stilistiku ta' reġistru, eċċetera, tal-espressjoni jibqa' xorta. Ġifieri skont dawn id-definizzjonijiet pjuttost dojoq, nistgħu nħadmu l-kriterju ta' partit, mela jekk għandi kelma bħal persuna u nista' naqbad l-istess kuntest u nibdilha ma' kelma oħra jew frażi oħra u jkolli l-istess tifsira, allura hemmhekk għandi sinonimi. Mela wara l-bib hemm persuna, wara l-bib hemm xi ħadd. Nistgħu ngħidu li persuna u xi ħadd huma sinonimi. Imma jekk ngħid wara l-bib hemm raġel, f'dal każ ma nistax ngħid li raġel huwa sinonimu ta' persuna għax jista' jkun hemm mara, jista' jkun hemm tifla, jista' jkun hemm tifel. Sewa ġifieri fejn toqgħod waħda toqgħod l-oħra biex ikolna sinonimi. Il-parti l-oħra tat-partit, ġifieri rrid noqgħod attent li ma kuntest impartat il-kliem, ġifieri jekk ngħid nannu għandu t-sokkor, nista' mpartata ma' nannu għandu diabete. Pero jekk ngħid nannu mal-kafe jieħu tnejn sokkor, ma nistax ngħid mal-kafe nannu jieħu tnejn diabete, sens nista' ngħid għadni kemetta, pero ma taħdimx. U meta jkollna sentenza li b'xi mod ma taħdimx, jiena ħanamilha mxengla sewwa f'dawn is-slides. Mhux qed nuża l-istilla l-asterix li soltu jintużax, ħafna minnhom huma b'xi mod possibbli. Ovvjament mhumiex normali jew forsi jżarżru ma nistgħux neskluduhom bħala sentenzi, tal-inqas mhux minn punt di vista strettament sintattiku. Punt ħalli jissemmu l-valur semantiku. Ġifieri jien nista' ngħid missier it-tifla sifer jew il-papa tat-tifla sifer, għalkemm huma sinonimi, nafu li t-tieni waħda għandha valur semantiku differenti mill-ewwel waħda. Barra minn hekk, jekk għandi frażi bħal jum il-missier, ma nistax impartata kif ġipu laħaq ma' jum il-papa. Jew jekk ngħid fassal li magħruf bħala missier li sim Malti, dik tkun stramba jekk ngħidha vassal li magħruf bħala l-papa tal-isim Malti, qed ngħid l-istess ħaġa, ma hawnhekk qed nirrikonoxxi li missier apparti t-tifsira ta' papa, mhux hekk, ta' ġenitur maskili, għandha wkoll it-tifsira ta' personaġġ li jkun importanti ħafna fil-bidu ta' xi moviment jew ta' xi naf teorija ta' xi ħaġa partikolari. Mela, biex naraw daqsxejn kif taħdem is-sinonimija u jekk effettivament għandniex sinonimi fil-lingwa, sinonimi veru propri fil-lingwa, li ħanamlu għadan, aħna normalment imdorrijin nfittxu shortcuts fil-ħajja xek, imma għawek ħanidu triq itwal. Iġviri, ħansemmi numru ta' kunċetti ta' semantika. Provajt nżommhom kemm jista' jkun fil-qosor. Li ħajjinuna mbagħad għat-tielet parti li fija nerġgħu niġu għas-sinonimi suppost armati, bodot, li nkunu sinnejnihom daqsxejn iktar. Mela. Il-forum u t-tifsir, ġifiri essenzjalment meta nitkellmu fuq il-lingwa nkun qed nitkellmu fuq forma u tifsira dak li għandna, ġifiri l-lingwa hija qabel xejn kemm ngħid ħaġa oħra wkoll. Sħabna tal-qda tal-għallima tal-Malti qalu li dan is-suġġett apparti li jintallem fis-sekondarja jintallem ukoll fil-post-sekondarja. Allura żitt ukoll xi punti li forsi jkunu rilevanti iktar għal min qed jagħmel dan is-suġġett għall-avvanzat jew għall-intermedju, ma dejjem dawn il-kunċetti dejjem jistgħu jiġu adattati
għal-udjenzi differenti. Bażikament, ġifieri, meta nitkellmu fuq lingwa, qed nitkellmu fuq dan iż-żwieġ bej forma li tista' tkun miktuba jew mlisna u tifsira. Tifsiri u tifsira, insomma. U r-rabta bejnietom ngħidu li hija arbitrarja, ġifieri m'hemm l-ebda raġuni partikolari għaliex em, din li għandi ħdejja tissejjaħ karta, sewa stejna sejħni la xi ħaġa oħra. Tantu hekk li naraw li l-istess kulur jista' jsejjaħ bismijiet differenti f'lingwi differenti. Jiena ħadd erba' hekk bħal eżempju. Tanti ir-rabta hija arbitrarja, ġifieri mhix motivata, l-forma tista' tinbidel ma' żmien. L-ispalla kif nafu fl-antik kienet tisjaħ kitf u tnejn kienu kitfejn. Inbidlet il-forma, illum għaddejjen minn tista' targumenta li hemm bdil ieħor għaddej, ħafna nies flok il-qatt tisma'hom jużaw il-waist, flok il-ġembejn tisma'hom jużaw il-hips. U xek il-ħuġbejn jew s-suf tal-għajnejn saru l-eyebrows għal numru ta' nies. Ġifieri, tant m'hemmx rabta bej il-forma u t-tifsira li tista' tinbidel. Bħalma jista' jinbidel it-tifsir. Jiena nħobb insemmih dal-eżempju ta' karozza li nsibuha dokumentata f'dizzjonarji ta' 250 sen ilu, anki iktar, imma b'tifsira differenti minn kif nużaw għallum, laqas biss kellhom karozzi dak iż-żmien. Ġifieri, it-tifsira se tinbidel. Mbagħad hemm tipi differenti ta' tifsir, sewa hemm dak ngħidulu tifsir letterali li jkun jinaf neutrali u fatwali, u tifsir mhux letterali li ma jkunx realistiku, ma jkun figurattiv. Ġifieri nista' ngħid jew dak jgħid ħafna, jew xorob li moħħi, jew ħad li moħħi, ħad li rasi, ġifieri Alla ħares ħad li rasi u xek. Għax kieku mhux jagħtaw biex ngħidilkom li jgħid ħafna, jew flok jgħid nikteb, nista' ngħid lajtidi, ma nkunx lajta minn post u xek, ġifieri hemm it-tifsir letterali u t-tifsir mhux letterali. U fost l-oħrajn it-tifsir letterali naqsmu f'tipi differenti anke meta nanalizzaw il-letteratura, sewa hemm il-metafora, fil-letteratura tkun metafora friska. Il-barra mill-letteratura tkun metafora ngħidu la mejta. Fil-verità jekk tieqaf taħseb fuqha mi mejta xejn, ġifieri hija ħajja ħafna. Meta ngħidu issallabt biex trajd dar, ma nkunx issallabt u xekk, ġifieri hemmhekk għandi żewġ affarijiet li ma daqqatajn m'għandhomx jaqsma xulxin, ġifieri jiena x'għandix naqsam mat-tislib. Sewa, imma qiegħed nassoċja d-batija sewa s-salib u nagħmel metafora. Jew qtiltni ammut bid-dak, ġifieri Alla ħares qtiltniux. Il-metonimija, qed nuża kelma biex nirrefera għal xi ħaġa oħra, meta qed ngħid pejjeb żewġ pakketti, qed ngħid li mhux pejjeb il-pakketti, ma pejjeb ta' ġol pakketti, pejjeb is-sigaretti u hekk. Jew jekk ngħid inħobb naqra l-Dunkarm, mhux il-Dunkarm, inħobb naqra max-xogħlijiet ta' Dunkarm, ġiet nuża kelma biex nirrefera għal xi ħaġa oħra. Jew l-iperboli l-eżaġerazzjoni din hija mifruxa ħafna fil-lingwa, sewa speċjalment il-lingwa mitkelma. Smajta ġejja minn 7 mili bot il-ħanin. Għatkejjilhom jew. Fittixtom kull imkien, kull post inkun fittix żewġ ikxaxen u xek. Jina taqqabli tambur ta' widnejja, ġifieri, l-aħwa kemm nażeġeraw, ġifieri, imma so. Issa, l-ambigwità, il-forma ħafna drabi tkun ambigwa. Issa, hekk hawn numru ta' termini li jiena ġili ġew fidejja xi noti li jitqasmu fil-klassijiet. Li nibda nara xejn ta' taħwit. Jiġifieri jekk forsi nistgħu nażluhom minn xulxin, nkunu naħseb qed nagħmlu pjaċir lil kulħadd. Jiena hawnhekk qed nimxi mad-definizzjonijiet l-iktar mifruxin, jiġifieri dawk li qisu kristallizzhom lions u mbagħad baqgħu jiġu repetuti minn numru ta' lingwisti sewa. Ġifieri mela, hemm ambigwità li tista' tkun jew fuq il-livell tal-kitba, jew fuq il-livell tat-taħdid, jew fuq it-tnejn li huma. Issa, meta l-ambigwità tkun biss fil-livell tal-kitba, dawk jissejħu omografi. Omo tfisser l-istess u grafija l-kitba. Sew għandhom l-istess kitba, il-pronunzja ma differenti. Allura, hawnhekk kif qed taraw ġifieri tal-klim huwa ambigwu fil-kitba. Meta ngħidu l-ambigwità tiżvinta u xekk, ġifieri ġara u ġara. Għandi arsa u arsa, tajjar u tajjar. So din hija ambigwità fil-kitba biss, dak huma omografi. Mbagħad hemm l-omofoni. Hawnhekk għandna l-istess ħoss u xekk omofoni, imma l-kitba tkun differenti. Ħafna drabi
Dawn ħafna eżempji fil-Malti li ħafna minnhom ikunu blajn u blakka bħal xar u xar, tela u tela, eċċetera sewa. Issa, meta l-ambigwità tkun kemm fil-kidba u kemm eh, fit-taħdid nitkellmu fuq żewġ fenomeni, l-omonimija jew il-polisemija. Sewa, ġifieri importanti li nżommhom daqsxejn distinti għax ġili l-omografi jsejħu omonimi, tajjeb li nżommhom distinti kemm jista' jkun. Mela, ħanibdew mill-omonimija. Omonimija, l-istess isem qed ngħidu hawnhekk. Il-kitba u l-pronunzja jkunu l-istess, imma la jkun hemm rabta fit-tifsir u jekk toqgħod fittex jekk tkun taf l-etimoloġija lanqas hemmhekk ma jkun hemm rabta fin-nisel tal-kelma. Ġifieri jekk nara l-ħall bħala verb u ħall bħala il-liquid u l-vinegar, m'hemm l-ebda rabta bejnietom la fit-tifsir u lanqas fin-nisel tagħhom. U d-dizzjonarju da ħafna drabi jimmarkom billi jagħmel numru superscript, kif għamiltu hemmhekk jiena fi slides. Jew il-mandolina, l-istrument mużikali u l-mandolina l-frotta. Fil-każ tal-polisemija, għandi xi ħaġa daqsxejn differenti. Il-polisemija semantikament hija iktar interessanti għaliex għax l-omonimija hija kombinazzjoni. So, l-omonimija hija kombinazzjoni ġifieri għandek żewġ kelmiet li minħabba żviluppi storiċi insertaw iltaqgħu. Fil-polisemija m'għandi kelma waħda li bi proċessi aktarx metaforiċi jew bi proċessi ta' assoċjazzjoni, kelma waħda ikollha numru ta' tifsiriet li b'xi mod ikollhom relazzjoni bejnietom. Mela, nista' nara li lon aktar beda bħala l-parti tal-ġisem, imma mbagħad estenda l-parti tal-qmis u xekk lon tal-qmis, jew lon tal-fliexkun għax ikun jixbħu, u kull ħaġa li għandha dik l-għamla, bħal lon tal-utru pereżempju. Jew nkella l-isfar beda mill-kulur, imbagħad assoċjajna l-parti tal-bajda li mhix bajda, xek ngħidu l-isfar, xi ħadd li jkun pallidu ngħidulu isfar u xek, kif sfar. U nużaw wkoll għall-antisettiku, ġifieri tajt għamilt taqgħu tajt ħanamel ftit isfar fuq il-ferita, fuq il-barxa. Għaliex għax huwa isfar u xek tal-ew nisfar, ġifieri għalhekk kun hemm rabta. Jew jiena f'skutella apparti li tfisser reċipjent, tista' tfisser ukoll dil-parti tal-qurrija u xek l-iskutella tar-ras. Din għamlu ħafna fil-partit tal-ġisem naqbdu oġġett u nxebħuh mal-part tal-ġisem, il-galletta, parti dik li tikol, hemm il-galletta tal-irkoppa u xek, il-qampina, parti dik li doq għandek il-qampina tal-ħal, is-saqaf tal-ħal, il-ħajta tal-ilsien, eccetera, il-qasba tas-sieq. Ħafna verbi li kena naqbdu dizzjonarju u niftħu il-verbi, ħanaraw li il-biċċa l-kbira jew ħafna verbi huma polisemiċi, ġifieri għandhom iktar minn sens wieħed. Jekk nieħdu tikol bħal eżempju, tista' tuża l-ewwel sens aktar ġiġina f'moħħna jkun in-numru wieħed. Tikol plattaġin. Imma nużaw ukoll fis-sens ta' jaqbdek l-ikel jew jaqbdek il-ħakk u xekk, ġifieri qed jiklu mnieħru. Fis-sens ta' xi ħaġa titerra u xekk il-mewġ jikol il-blat. Meta xi ħadd jifliku tgħidu kielni bil-ħars, jekk xi ħadd jaħtfek tgħid kif taħt ħalqi kielni. Jew tibqa' del xi ħaġa tgħid kil tal-komodina pereżempju, x'hekk għandek tifsiriet differenti b'xi mod il-koll assoċjati marbutin ma' xulxin. L-omonimija, sewa ġifieri mela qed ngħidu żewġ kelmiet m'għandhomx jasma' xulxin imma nsertaw minħabba żviluppi storiċi insertaw għandhom l-istess għamla kemm fil-kitba u kemm fit-taħdid. Dawn aktar jiġru għax ikun hemm xi tip ta' ħoss l-intelett. Ġifieri aħna nafu li fl-qarbi kien hemm is enfatika u s li għandna fil-Malti, imma fil-Malti intilfet l-enfatika, allura safra il-femminil ta' isfar u safra vjaġġ insertaw omonimi. Però m'hemm l-ebda rabta bejnietom mhux hekk bejn il-kulur u li tagħmel vjaġġ. La sinkronikament fit-tifsira u lanqas storikament. Ejjew kellha tittowja u xek. U interessanti għax it-TH fil-Malti jsir T. Allura, it-towja tista' tfisser kemm tirmonka karozza u kemm twaqqa l-friża ta' xi ħaġa u xek tistennija tittowja xi laħma. Hija l-istess ħaġa, sewa ġifieri għandna konverġenza fonetika xi ħoss intilett. Inkella minn flok dan li jiġri huwa li xi ħoss jinbidel. Pereżempju, laqqam
huwa wkoll każ ta' omonimija, ġifieri jew tagħti laqam il xi ħadd, dak laqmuh jew nkara tlaqqam siġra. Issa l-eruq kienu differenti, l-ewwel wieħed kien l-b, imma peress il-b u l-m jixxiebħu bħala ħsejjes bħala fonemi, insertaw iltaqgħu. Jew nkella jnaf fil-każ ta' fit-Taljan kellek vista, skużawni, u viżita. Sewa, imma bil-Malti it-tnejn isiru vista. Allura li żżur il xi ħadd hija vista u xek. U l-fakultà li tara hija wkoll vista. Imorru lura l-polisemija. Il-polisemija li ħaniġu bżonna minn ftit ieħor biex inkomplu fuq is-sinonimi ħafna drabi tkun ikkawżata mill-metafora jew il-metonimija li semmejna ftit ilu. L-iktar il-metafora. Ġifieri dik li nxebħu ħaġa moħra li ma daqqatajn tgħidha x'għandhom x'jaqsmu xulxin. U l-metafora ħafna drabi qed nissimplifika hekk ma l-metafora ħafna drabi tkun jew assoċjazzjoni fl-għamla, jew assoċjazzjoni fil-funzjoni. Mela żiemel tal-ħwejjeġ ngħidulu żiemel għax b'xi mod xebbaħni l-għamla tiegħu xebbaħnija ma' żiemel u xek mal-annimal. Em, Jew fil-funzjoni, ġifiri, bużieqa nużawha għal belun u xek, jew għal min jinfaqa jibki mixejn, għaliex għax bħal bużieqa jinfaqa. Anka l-verb jinfaqa huwa każ ta' polisemija u xek. Għax mhux bil-bużieqa tinfaqa manka persuna, tista' tinfaqa f'xi tip ta' emozzjoni. Jew nkella li semmejna ġifiri l-metonimija. Ġifiri li sens jintuża l-sens ieħor, melek ngħid rota. Rota hija kemm il-wheel u kemm il-bicycle, ġifiri il-parti qed jintuża għasħiħ għal kollu kemm hu. Jew it-takkuna u xek, tgħid illum ħriġt bit-takkuna, ma tkunx ħriġt bit-takkuna biss, ikollok iż-żarbun kollu kemm hu. Imma takkuna apparti li jfisser il-parti tisfel daqsxejn għolli ta' żarbun jista' jfisser tip ta' żarbun partikolari. Inkella għandna metonimija li hija pjuttost regolari bejn il-kontenut u l-kontenent. Mela jekk ngħid il-platt kielu kollu, ma jfissirx li kiel il-platt. Dawn ma sax toħodhom letteralment ux kieku farrak snienu biex kiel il-platt kollu, ma kiel ta' ġol platt. Il-fliexkun xorbu f'niswiet, fliexkun ma sax tixorbu, tal-ġol fliexkun tixrob u xek. Hemm anke relazzjoni bej min jipproduċi xi ħaġa u l-prodott, ir-riżultat. Dilli semmejna, ġivri meta ngħid iħobb jisma' l-Mozart, mhux il-Mozart, imma x-xogħlijiet, il-prodott ta' Mozart, jekk ngħid libes il-Rolex ta' missieru, mhux il-persuna li produċitu, imma l-arloġġ aktar jew xi prodott ieħor. Jew jiena xtara Lamborghini pereżempju. Hemm anke spiss l-assoċjazzjoni bejn il-materjal u l-oġġett. Jista' jkollok kaxxa tal-landa, il-materjal, imma mbagħad ikollok l-oġġett il-landa taż-żibel. Anke jekk ma tibqax tal-landa bħala materjal, xorta tibqa' tgħidilha il-landa taż-żibel. Bħalma il-qasba xi darba kienet vera magħmula mill-qasab u xek kienet qasba, illum tkun magħmula mill-fiber aktar, xi ma xorta tibqa' sejħilha l-qasba għal tas-sajt qed ngħid sewwa. Il-proċessu riżultat ukoll. Jiġifieri kelma bini tista' tirreferi kemm għall-proċess. Il-bini tal-belt ħa numru ta' snin. Jew nkella riżultat. Il-bini fil-belt antik ħafna jew il-bini barokk, eċċetera. U anke bejn il-post l-istituzzjoni, din hija mifruxa ħafna, ġifieri nista' ngħid il-bank qiegħed il-pjazza, imma mbagħad nista' nirreferi wkoll l-istituzzjoni, il-bank se jnaqqas l-impjegati. Jew il-knisja jinnaf hemmhekk u xekk. U jinnaf il-knisja mbagħad nirreferi għall-istituzzjoni, jew l-università nista' nagħmel hekk fil-bqija. Issa, wara da kollu, ħalli norbtu ma dak li konna qed nitkellmu fuq fil-bidu fuq is-sinonimi. Mela, Sossur li ħafna minnkom familjari ma' xogħli tiegħu tagħna numru ta' distinzjonijiet importanti. Tagħna distinzjoni fejn fin ta' sinkronija u diakronija. Tagħna wkoll din id-distinzjoni importanti ħafna bej ir-relazzjonijiet li hemm bejn il-kliem u klassifikhom fi tnejn. Relazzjonijiet sintagmatiċi minn dudin jew orizzontali biex nuża sinonimi jew hekk sewa jew relazzjoni paradigmatika li tkun wieqfa jew vertikali. Qabel ma nispjega x'inhuma għalkemm uħud minnkom aktar diġà familjari magħhom, tajjeb inżommu f'moħħna li l-kliem għalkemm aħna forsi mdorin narawh maqtuħ, iżolat f'dizzjonarju,
Fil-verità, bej il-kliem hemm di xibka ta' relazzjonijiet, kważi qed maqbuta u kelma malli tismaħħa jisa tixellek kelma oħra f'moħħok u xek. Jekk ngħid Naf jekk ngħid ktieb jista' jkun li hemm intixellu il naf kelma bħal romanz jew dizzjonarju, allura t-tip ta' ktieb, kien hemm intixellu forsi awtur kittieb min jagħmel it-tip. Jista' jkun hemm intixellu stampaturi u stamperija. Jista' jkun hemm intixellu jinnaf il-werrej, il-kapitlu, allura l-partijiet, jew min f'moħħu jaħseb fil-karta, allura jaħseb fuq u l-ispina jinnaf tal-ktib u l-qoxra jaħseb fuq il-ktib bħala oġġett fiżiku, u nibqgħu sejrin hekk insomma. Mela, is-sinonimi jaqgħu ma ta' taħt sewa ma' relazzjonijiet paradigmatiċi, imma għandna bżonn l-oħra wkoll biex narfu bejn is-sinonimi. Mela, relazzjoni sintagmatika dik li ngħidu la vertikali, skużawni, orizzontali, minn duda sewa. Mela, bażikament hija li kelma is-sens tagħha f'termini semantiċi sewa ngħidu mela s-sens ta' kelma ħajkun affettwat mill-kliem li hemm qabilha u warajha. Jiġifieri kelma bħal qawwi ħatibdel is-sens tagħha skont li ma nom impoġġi qabilha. Jekk impoġġi baħar qawwi u rrid sinonimu allura ħammur għal imqalleb. Jekk ngħid raġel qawwi, sinonim ħajkun oħxon jew mibrum. Kulur qawwi, sinonim ħajkun jajjat, kulur jajjat. Jekk il-kafe jew it-te u qawwi, allura kark huwa sinonimu. Jiġifieri bej l-unitajiet, bej l-elementi fuq livell orizzontali hemm relazzjoni sewa waħda taffettwa l-oħra orizzontalment. Hemm ukoll dik li tissejjaħ kollokazzjoni, ġifieri li l-kliem li s-soltu issibu fl-imkien. Il-kliem kultant qisu bħanna l-bnedmin, hux. Hemm tnejn minn nies li tant ikunu fl-imkien li ma li tara l-wieħed tgħidlu aw fejn hu sieħbek, fejn hu liħor, kważi tistenna li ssib liħor. L-istess il-kliem. Ma injoranza tikkolloka ġifieri tmur grassa u xek injoranza grassa. Imma mhux l kemm nibdilha ma' stupidaġni, pereżempju, li bej wieħed u ieħor tfisser bħal injoranza ma taħdimx. Jew ma nafx taqblux miegħi imma nista' ngħid faqqet gwerra u xek dak huwa l-mod idiomatiku kif ngħiduha, faqqet gwerra. Però ma rewwixta, naħseb iktar nużaw qamet rewwixta u xek milli faqqet rewwixta. U bil-maqlub ma nafx ma gwerra nużawix qamet gwerra, ma nafx bħalissa ma tantx tiddoqlina u xek. Ovvjament ħajkun hemm uħud li huma daqsxejn uħut li huma x'naqbad ngħid kif naqbodġi daqsxejn snob qishom bħala kliem. Ġifieri Joseph pereżempju fix-xogħol tiegħu ħobb isemmi l-kelma ċappa u xek ċappa jekk ħadpoġġi kelma qabel aktar xa tkun blam ċappa. Dik kważi kważi hija kollokazzjoni qawwija ħafna, ġifieri ċappa f'dak is-sens wara kelma aktar qabilha se jkollha dlam. Ħalli għal imbagħad ċappa f'kuntesti oħrajn tista' tuża, ma vera ma ftit kliem naħseb u xi naf ċappa flus, forsi naf ċappa dem, ma nafx kemm il-ċappa oħra jista' jkollok. Jew kella safa, ma safa tikkolloka kelma bħal aggredit jew safa arrestat, però mhux normalment ma tikkollokax kelma b'sens pożittiv bħal safa ippremjat. Ma taħdimx għax safa normalment waraja imur kliem b'konnotazzjoni jew b'tifsira negattiva. La darba qed nitkellmu fuq il-livell orizzontali, rridu nitkellmu anke fuq l-idjomi, ġifieri l-idjomi daw ma taqxejn iktar fissi issa mill-kollokazzjonijiet, għax ma nistax fil-kollokazzjonijiet nista' nibdel xi elementi, hawnhekk malli ħanibda l-element żarmajt l-idjoma, ġifieri tagħmel il-bsaten fir-roti sinonimu ta' bastun u sluġ. Imma ma taħdimx hekk, jew flok ġidaru mal-ħajt ngħid ġidaru maċ-ċint, żarmajta, issa ġiet letterali, jew il-klim bħaċċi rasa, nista' jekk irid ngħid il-paroli bħaċċi rasa ma nkun tlift l-idjomatiċità tagħha. Ir-relazzjoni paradigmatika mill-banda l-oħra hija vertikali. Jiġifieri mela jien għandi binja bħal mar mixja bil. U hemmhekk għandi numru ta' possibiltajiet fuq il-ver vertikali. Nista' ngħid mar mixja bil-kelb, mar mixja bil-pudel,
mar mixja bil-ħaski, mar mixja bil-kelb tal-kaċċa. Em, Nista' anka flok mixja. Mela, jisom dawn huma spazju xek meta qed nitkellem meta qed nikteb għandi spazju vojt u qed nimlih. Imma għandi numru ta' possibiltajiet. Mela nista' ngħid mar mixja bil-kelb, mar passiġġata bil-kelb, mar dawra bil-kelb, mar ġirja bil-kelb, però taħdem mar bikja bil-kelb, mar dalma bil-kelb, aktar xle. Għax għandi numru ta' possibilitajiet. U allura u tidħol is-sinonimija bħalma tidħol l-antonimija u oħrajn, għax jiena mixja ċertu kuntesti nista' mparta ta' ma' passiġġata. Imma mhux bil-fors kull kuntest, jekk ngħid araftu ġej mill-mixja tiegħu. Hemmhekk ma nistax ngħid araftu ġej mill-passiġġata tiegħu. Sewwa ġifieri skont il-kuntest li jkolli. Mela, niġu lura sinonimi. Issa suppost għandna nkunu f'pożizzjoni aħjar li nwieġbu dik il-mistoqsija li hemm isfel, jekk ma importax nibda minn isfel. Is-sinonimi jeżistu fil-lingwa, ġifieri jista' jkollok sinonimi perfetti jew ġili sejħu assoluti, ġifieri li fejn insib waħda nista' nsib l-oħra, fejn insib kelma jew espressjoni nista' nsib l-oħra u l-valur semantiku jkun l-istess. It-tweġiba jekk nista' nantiċipa hija le. U ħanati numru ta' raġunijiet għaliex le. U dak huwa s-sabiħ tal-lingwa li tantem kulur jew lewn fil-kliem li diffiċli ħafna li jkollok żewġ kelmiet jew żewġ espressjonijiet li huma identiċi semantikament li huma sinonimi perfetti u assoluti. Ħafna drabi meta nitkellmu fuq is-sinonimija nużaw termini bħal kważi sinonimi, sinonimi parzjali, u hemm terminu ieħor bħalissa jaħrabli kuntestuali, sinonimi kuntestuali, sewa li f'kuntest jaħdem u f'kuntest ieħor le. Insomma, hemm numru ta' aġġettivi li ntużaw mal-kelma sinonimi biex juru li perfetti mhumiex. Mela, jekk naqbdu daw l-eżempji bħal jum u ġurnata, tnax u tużana, lewn u kulur, qadim u antik, naraw li hemm numru ta' differenzi. Mela, fil-kollokazzjoni, ġifieri toqgħod jum l-om bħala frażi, imma ma taħdimx ġurnata l-om minkejja li jum u ġurnata huma sinonimi. Jiena jolqotni pereżempju li meta xi ħadd jgħid morna ġurnata sqallija. Ġifieri aktarx ma ngħidux morna jum sqallija tista' tgħidha u ma jkun ġara xejn kulħadd ħajfmek, imma aktarx id-drawwa jielu nużaw il-kelma ġurnata hemmhekk. Imma mbagħad meta jiżdiedu l-ġranet, naqilbu l-kelma jiem, ngħidu mort erba' ijiem sqallija, ma nafx taqblux miegħi forsi niddiskutu għal qudiem. Ġifieri jkun hemm anki dawn il-kollokazzjonijiet fini ħafna. Jina, per eżempju, l-frażi illum il-ġurnata ma taħdimx jekk tgħid illum il-jum. Tużana u 12 ifissru 12 u xek numerikament m'għandniex fiex nitfixklu, però tista' taħdem ma' bajt, ma' ravjul, ma' pastizzi. Jekk għan użama l-appostli, ħankun qed noħloq effett komiku xek, ġifieri miex il-kollokazzjoni li wieħed jistenna, qed naħsad għal raġuni oħra. Kuluru lewn għandhom l-istess tifsira bej wieħed ieħor, però kuluri naħseb għandha iktar tifsiriet apparti li lewn kull ma jmur naħseb qed tiġi qed tintrabat iktar ma' sens daqsxejn letterarju, kważi poetiku. Kuluri fisser ukoll il-crayons, per eżempju, tajt xtrajt kaxxa kuluri, ma nasibx ngħidu xtrajt kaxxa lwin. L-imġiba sintattika tagħhom ġili tkun differenti, mela araw daqsxejn, flok it-tifel beda jibki, jiena nista' ngħid it-tifel qabad jibki. Għalma nista' nuża sinonimi oħrajn, sewa nista' ngħid infexx jibki pereżempju jew infaqa jibki, ma ħanżommu ma daw iż-żewġ sinonimi. Nista' ngħid beda ktib ġdid, mela issa flok verb warajja poġġejt frażi nominali. Imma jekk ngħid qabad ktib ġdid, dik għadha tfisser li beda jaqrah, jew beda jikdbu, jew imbagħad imura l-tifsir oħra li dan qabad il-ktieb. Jew jekk ngħid il-film beda issa, nistemmek impartata ma' il-film qabad issa. Waħda interessanti hija din ir-relazzjoni li hemm bej ukoll u anki. Ngħidilkom id-dritt għadni ma ħsibx fiha fid-dettall, però naħseb hemm numru ta' osservazzjonijiet li nistgħu nagħmlu.
Ġifieri, bla dubju hemm każi fejn waħda nista' nuża flok l-oħra. Dan l-eżempju sibtu mill-korpus, sewa mhux biss l-Istati Uniti imma wkoll il-Kanada, mhux biss l-Istati Uniti imma anke il-Kanada. Però araw ftit xidrilkom, jekk ngħid it-tifla ġiet ukoll impoġġija fuq wara, imma it-tifla ġiet anki sintattikament hija stramba u bil-maqlub. Anki nista' nuża fil-bidu xek, anki t-tifla ġiet, imma ukoll it-tifla ġiet mingħajr l-intonazzjoni tajba, eċetera, aktar li żarżar. It-telet punt, il-polisemija, issa familjari ma dan il-kunċett. Żewġ kelmiet diffiċli jkunu sinonimi perfetti għaliex għax kull waħda minnhom ikolla it-tifsir differenti jew aktarx waħda minnhom tal-inqas ikolla iktar minn tifsira waħda. Jiġifieri domanda u mistoqsija nafu li huma sinonimi, pereżempju għamel domanda u għamel mistoqsija, però jekk domanda għandha tifsir oħra, ngħid għaw domanda kbira fis-suq, ma nistax nimpartata ma' għaw mistoqsija kbira fis-suq u nżomm l-istess tifsira. Jew kella il-sinu lingwa, din naħseb il-mistoqsija jagħmlu għalilkom bħalma jagħmlu għalili. Jgħidulek għaliex qed jgħidu l-lingwa Maltija mhux l-isim Malti u nibdew bis-soltu kantalina insomma. Għandna bżonnhom tnejn li huma fil-lingwa. Il-sien, apparti li s-suspetti huwa li l-sien jisaw kull ma jmur qed tikkolloka kważi b'mod esklusiv ma' Malti. L-sien Malti. Ma nafx tarawix bħali, ma għalkemm tista' tgħidha, aktarx ma tismax jinnaf li l-sin Ċiniż jew li l-sin Finlandiż, tista' tgħidha ma aktarx imorru l-kelma lingwa. Barra minn hekk il-sin għandha numru ta' tifsiriet oħrajn, jien hawnhekk niżilt uħud minnhom apparti l-organu fil-ħalq, tista' tfisser ukoll dik il-biċċa drab taħt il-lazz ta' żarbun u xekk l-sin ta' żarbun, l-sin tal-qampina, issa dal-waqt nisimgħu fuq l-isna tan-nar fuq ras ta' postli, tista' tkun biċċar twila, f'nofs il-port joħroġ il-sin ta' art, eċetera. U per eżempju it-temp u l-ajru kif nafu huma sinonimi u xekk it-temp fetaħ, l-ajru fetaħ. Imma it-temp għandha iktar tifsiriet, jekk ngħid f'temp ta' sekonda, ma nistax nagħmilha f'ajru ta' sekonda, it-temp tal-verb ma taħdimx jekk nagħmilha l-ajru tal-verb. Il-bandisti jżomm mat-temp ma taħdimx. Bil-maqlub, ajru għandha użi li temp m'għandix. Jekk ngħid il-forzi tal-ajru, ma nibdilx ma' forza temp, jew dak moħħu fl-ajru ma taħdimx jekk moħħu fis-sens moħħu fit-temp nista' ngħidha ma sintendi bdilt it-tifsira. Ġifieri xi ħadd tiffissat fil-meteoroloġija. Imbagħad li jiġri huwa li kemm il-darba s-sinonimi ikollhom differenzi fil-reġistru, fl-istil, tkun hemm sfumaturi differenti. Per eżempju, waħda tkun iktar teknika. Itil u omicidju. Ħġiġa tad-deni u termometru. Tabib tal-ġilda u dermatologu. Fil-bidu semmejna zokkor diabetes. U għandek waħda li tkun popolari ta' kulħadd u l-oħra li hija aktar teknika speċjalizzata. Għandek numru ta' termini li termini bħal nanna kola li huma ta' kulħadd. U oħrajn li huma ta' ftit Maltin, ta' grupp ta' Maltin. Ħafna drabi marbutin ma' xi żona partikolari. Mela, ħafna Maltin jgħidu la nanna kola, ma ir-rabat ta' Malta jgħidula ħafna rabtin jgħidula zajba zajbona. Il-tajra xi Maltin l-iktar in-naħat isfel iż-żejtun u marsa xlok jgħidu l-manoċċa, il-ġugarel qed ngħid sewwa, mbagħad nies oħrajn jgħidu la fjamma u oħrajn jgħidu la ħamima, sewwa it-tifsiri għall-istess, però di darba għandna differenza dialettali. Mhux laqgħa darba li jkollna sinonimi bħalma semmejna fil-bidu missieru papa li waħda minnhom tkun marbuta ma' taħdid ta' tfal. Jew tal-kbar kif jitħattu ma' tfal. Jew tal-kbar meta jiċċajtaw bejnietom bħal uġieħu mimmi, jew tikol u tpappi, torqod u tninni. Ġieli kollok terminu li b'xi mod jimplika xi tip ta' ġudizzju. Mela mod tonfoq u mod tberbaq flus, so għandek ġudizzju għaddej hemmhekk. Jew eufemizmu,
Ġifieri tista' tgħid xitan jew tgħid ta' dembu twil jew ta' taħt San Mikiel. Naf tista' tgħid warrani u tista' tgħid patata pereżempju x'hekk għandek daw l-eżempji. Ovvjament jistgħu jmorru f'direzzjoni oħra, jista' jkollok wieħed li huwa vulgari jew wieħed li huwa tad-daħk. Sewa ġifieri naf jekk f'ċerti kuntesti ngħid il-kamra l-baxxa pereżempju aktarx li nisseld bis-sima jew tal-affarijiet. Xtaqt, ma nafx kemm għandi iktar ħin, Joseph. Ehm, Inna qisu 40 minuta bi wieħed u ieħor. Mela ħalli nipprova nagħlaq jisu 5 minuti oħra xek, tajb ngħid jew. Bi 25 qisu. Tajb ħafna kieku. Mela, Zajru xkejken, xtajt naqbad ma daw it-tnejn bħala jisu case study sewa bħala eżempju biex nifukaw fuqhom. U provajt nagħmel analiżi permezz tal-korpus. L-ewwel nett, żgħir u xkejken, kif ivarjaw minn xulxin? Ivarjaw fil-frekwenza. Jiġifieri jiena meta ngħid żgħir qed ngħid li fil-korpus fittix il-kelma żgħir, il-femminil tagħha żgħira u l-plural żgħar. U l-istess xkejken, xkejkna, xkejknin. Qed taraw d-differenza hija kbira. Hija enormi, ġifieri l-forma żgħir, żgħira u żgħar jintużaw bil-wisq iktar minn xkejken u l-forum tiegħu. It-tieni differenza fl-oqsma fejn insibuhom. Kif nistgħu naraw xkejken jekk niffukaw mela dawn huma l-oqsma tal-korpus, sew il-korpus huwa maqsum fuq oqsma bħal testi akademiċi, testi legali, tal-letteratura, il-gazzetti u l-bqija. Li nistgħu naraw li xkejken, pereżempju, f'testi legali, ftit li xejn insibuha, sa testi legali huma ħafna hawnhekk kif qed naraw. Kull ma hemm 164 darba. Jew nistgħu nżidu dawn l-10 magħhom forsi ħa. Waqt li fil-letteratura raw daqsxejn minkejja li huwa iżar, ħafna iżar bħala qasam, fil-letteratura ssiba ħafna il-kelma xkejken. Araw ftit issa meta nfittxu l-kelma żgħir. Il-kelma żgħir f'testi legali insibuha ħafna. Fil-letteratura akkont jew paragun ma tantx insibuha. Ed hemmhekk imma bħala diskrepanza ma tantx insibuha. Iġveri dik trid tindikalek li żgħiru xkejken huma marbutin ukoll bluzu. Jiġifieri jekk qed taqra fejn fin sentenza ta' imħallef jew fil-qorti titkellmu fuq id-daqs ta' kamra partikolari, aktar se jużaw żgħira u hekk. U jkejluha. Xkejkna, kamra xkejkna, naħseb ma tfissirx biss li l-kamra hija żgħira, ma hemm element ta' ħlewwa ta' għoża qisu fiha u hekk. Allura kollokazzjoni huma differenti, jekk inħarsu li l-korpus ħanaraw li ma żejr u żejra u żgħar, insibu kliem bħal intraprizi, negozji, skala, sewa skala żejra, relattivament, skala skużawni ktibta darbtejn, eta, investiment, imprizi li nikteb hemmhekk kien hemm intrapriżi u imprizi. Qed naraw ukoll ħafna kliem li ġej mir-Rumans. Jekk nfittxu ċkejken, insibu għama raħal, gżira, kappella, għannej, tfajjel, tifla, tarbija, pajjiż, bambin. Ġviri, anke l-klim li s-soltu jinsab ma' zaħiru ċkejken jibdew jikxfu daqxejn id-differenzi bejn daw iż-żewġ kelmiet li nsejħulhom sinonimi. Mbagħad ikollok frażijiet oħra u xekk, ġifieri jiena nista' ngħid ħaġa żgħira biex jaqbad u ma jiġikx. Imma stramba naħseb li ngħid dak ħaġa xkejkna biex jaqbad u ma jiġikx. Jew il xi ħadd ngħidu m'għandix żgħar fuqi, ġifieri m'għandix muniti, m'għandix fidda, dak huwa sinonimu hekk. Ġifieri żgħar, muniti, fidda, imma mbagħad fidda jista' jkun sinonimu ta' foil u hekk. Tagħmel il-fidda jew kollok il-fidda pakket ta' sigaretti. Ma taħdimx hekk ngħid m'għandix xkejknin fuqi. Ovvjament it-tifsira possibbli hija oħra. U xtaqt nagħlaq b'żewġ punti. L-ewwel nibdew iż-żewġ kwotazzjonijiet li huma pjuttost qawwin imma bażikament tifakruna li fin-natura qatt m'għandek żewġ bajdiet jew żewġ werqiet jew żewġ ħaxixiet fi ġnien li huma eżattament l-istess.
Sewa, lanqas it-tewmin identiċi ma jkunu identiċi wara ftit tibda tinnota d-differenzi li għandhom mhux hekk għal dik il-logħba spot the differences. Em, Cruz li huwa awtorità fil-qasam tas semantika saħan sitra jgħid li kienet daqsxejn sorpriża li wkoll, ġifieri jgħid li l-lingwi jistmerru is-sinonimi assoluti. Jistmerru. Ġifieri li tipprova jgħid hawnhekk huwa li malli tidħol kelma aktar xi tibda tokkupa tibda tgħix fi spazju semantiku daqsxejn differenti mill-kelma li kellna qabel. U it-tieni punt li xtaqt nagħmel huwa li s-sinonimi ovvjament insibuhom fit-teżawru. U forsi dil-ħaġa diġà ssir fil-klassijiet, imma nixtieq inħeġġeġ l-allima la darba hekk qegħdin nitkellmu l-allima biex jekk għandhom il-ħin u jekk le forsi jisibuh. Iqattaw ftit tal-ħin ma' tfal fuq kif tuża dizzjonarju, kif tuża teżawru. Għanna numru ta' rizorsi, naħseb jien ħansemmi tnejn ewlenin. Il-teżawru ta' Albert W. Agius li jagħti s-sinonimi u l-antonimi. Dawn huma stampi li ħadd mis-sit tal-BDL. Mhux qed nagħmel riklam għax sibthom hemmhekk sewwa kieku kien hemm sit ieħor konna noħodhom minnu. Naħseb tistgħu tixtruhom minn ħwienet oħrajn. Għax li hemm interessanti ġifieri anke għarfi ritrat li ppreżentaw mal-ktieb huwa li kelma bħal ħa, pereżempju jtielek b'żewġ tifsiriet. Mela waħda li takkwista u xek tieħu xi ħaġa u l-oħra bit-tieni tifsira li takkompanja li tigwida li tieħu lil xi ħadd li twaslu x'imkien. Sewa, mbagħad għandek l-antonimi allura tal-ewwel tifsira u t-tieni tifsira. Jiġifieri hemmhekk f'dik il-kaxxa żgħira hemm ħafna informazzjoni ta' natura semantika li tfal nistgħu nlaqgħuhom magħha u li nuruhom li mhux bil-fors takkwista u ddabbar jistaw jintużaw f'kull kuntest, ġifiri it-tfal iridu, jew min juża t-teżawru, irid joqgħod attent li ma sinonimu jażel, mhux la kemm tibdel kelma moħra, kif konet naraw fl-eżempji li semmejna. U t-tieni wieħed huwa d-dizzjonarju, skużawni, it-teżawru tematiku ta' Dwayne Ellul li jismu miegħu tematiku sewa għandu oqsma partikolari, l-iktar oqsma li jitħattu jew jikbu dwarhom l-istudenti nejtijena tas sekondarja jisu ma mhux biss. U kif taraw għandu struttura daqsxejn differenti, ġifieri nista' mmur mela qed nikteb komponiment u għandi bżonn il-kunċett ta' ferriħi jew ottimist u nibda nara l-kliem li hemm. ċajtir, divertenti, eżuberanti, ferħan, għandi nota ħdej, għandi eżempju, għandi dawk li huma bl-iskur jew bil-grassett aktar se jintużaw iktar, se nużom iktar minn oħrajn. Li għandu tajjeb ukoll huwa li għandu it-tikketti. Għandu t-tikketti mela fih sija ċajt, ħdej għandek idjoma, imma ta' waraja hija vulgari, għandek nota hija vulgari sewa. U tikketti oħrajn, insomma, jew jgħidlek li l-kelma hija arkajka, pereżempju, hija antika, mela qed titjilek għalli inti tiskopri li hemm dik il-kelma wkoll, imma tgħidlek oqgħod attent meta tuża għax mhux bil-fors ħajfmek kulħadd. Jien ħaniqaf forsi ħin, grazzi u ħajr. Grazzi ħafna Michael, naħseb taqblu miegħi li kienet taħdita interessanti ħafna. Nimmaġna li hawn forsi xi mistoqsijiet jew kummenti min ikun jixtieq. Għandna ftit ħin u nkunu nistgħu niddiskutu daqsxejn. Spera ma ħadtilhomx rashom. Jekk ma mhux mistoqsix, qed nistaqsikom forsi kif. Nista' nagħti kumment, Michael. Grazzi, hija Mario. Kolla sew. Michael, jiena bil-fors kelli insegwi din it-taħdita għax nagħlmu dan is-suġġett, sixth form. Mela stajt tagħmel dan. Konti franka li naqra xogħol. Xejdu l għaw. Jekk tmur lura lejn id-definizzjoni tal-bidu ta' Oliver. Mela le. Prova ta'.
Weħel kollox naħseb. So, Le ma ġara xejn jisak ma ssibiex ta'. Tony, Eh, jiena naħseb, Michael, li Oliver ta' dik id-definizzjoni appuntu tkellimt fuqha ġafier tiġifieri biex jagħmel distinzjoni bejn is-sinonimi perfetti jew assoluti li qed inti u il-kważi sinonimi. Allura meta qal għandna l-istess tifsira kienet jirreferi għad sinonimi perfetti jew assoluti. Fit-tieni parti meta qal li huma marbutin bil-qrib kienet jirreferi għal kważi sinonimi li jersqu lejn xulxin imma ma tistax tgħid li huma perfetti. Issa ma mbagħad tiġi għall-argument tiegħek jeżistu fil-fatt imma sinonimi perfetti għax biex ikollok sinonimi perfetti assoluti kif qed tgħid inti iridu jkunu sinonimi li f'kull kuntest jistgħu jissostitwixxu l-xulxin. F'kull kuntest. Issa jien dan nagħmel esperimenti mal-istudenti tiegħi ngħidulhom taħsbu li kapaċi ssibu kelma u żewġ kelmiet li f'kull kuntest possibbli jistgħu jissostitwixxu l-xulxin. Issa dejn hija ovvjament xejdu l ġieħ taras kbira għax jiena ngħid li dejjem ħassib xi sottilezza, xi shade of meaning kif jgħidu l-Ingliżi, li b'xi mod jew ieħor tiddistingwihom. Jew kif qed tgħid spjegajt tajjeb inti li f'dal kuntest jistgħu jissostitwixxu lil xulxin. Pereżempju jekk ngħidlek tweġiba ħażina, risposta ħażina, hawnhekk jistgħu jissostitwixxu l-xulxin. Imma mbagħad meta ngħidlek tibżax xi darba ntieħ risposta lil dak, ma nistax ngħid xi darba ntieħ tweġiba. Ġifieri kif qed tajjeb inti qed tispjegajta perfettament inti. Diffiċli ssib żewġ kelmiet li jistgħu jissostitwixxu l-xulxin f'kull kuntest għax dejjem ħassib xi każ fejn di ma tistax tiġri. Imma di biex għaddek dal-komment biex nuri li għaliex Oliver ħass il-ħtieġa li jaqsam id-definizzjoni fit-tnejn biex jagħmel distinzjoni bejn is-sinonimi assoluti u l-kważi sinonimi. Ġifieri ġieli tintuża ta' dan is-sens ta' rubija fit-tifsir u hemmhekk inkunu jiena naħseb nippreferi kieku nuża jixxiebħu, naħseb xebħ. Naħseb inkunu eqreb mill-rubija. Jiena nużad it-terminu kważi sinonimi nużaf il-klassi Michael, il-kważi sinonimi. Li jersqu lejn xulxin ħafna, imma ma li tistax tgħid li huma perfettament sinonimi perfetti, għax nerġa' ngħid dejjem ħassib xi kuntest fejn ma jistgħux jieħdu post xulxin, ma jistgħux jissostitwixxu. Grazzi Mario ta' din. U li xaqt inżid ma ta' tweġiba u risposta għandek mbagħad interessanti wkoll li toħroġ fil-verb twieġeb u tirrispondi li ovvjament jistgħu jkunu sinonimi u xekk. Imma tirrispondi għandha tifsiriet oħrajn u xekk. Mbagħad minna noħorġu l-aġġettiv, rispostus u xekk minn itawwal il-sienu li ma tistax tagħmilha bl-oħra. U dik turik allura ir-rikkezza u xekk l-għana li għanna bis-sinonimi u nifhem ta' ġifieri li diskors isir ħafna drabi fuq kliem barrani li jiddaħħal fil-lingwa jisu għal xejn jew kapriċ ħafna nies jgħidu, però jekk toqgħod bil-kwiet tanalizza meta kelma tibda tinfirex mhux ma' xi ħadd li qed juża kważi x'naqbad ngħid jien ħanerġa' nuża l-kelma kapriċ ta' darba jiena f'xi programm pereżempju jew hekk, imma meta din il-kelma tibda tinfirex u tibda trabbi l-eruq letteralment anki ma' kelliema monolingwi, ma' fejna fina anzjani li jitkellmu l-Malti biss, pereżempju, meta tismaħ lilhom ukoll jużawha din il-kelma mill-Ingliż, pereżempju, tgħid ħanniqaf ftit u nosserva għaliex qed tintuża din. Jiena pereżempju għaliex anzjan li jaf il-Malti biss qed jgħid tiwworjax, pereżempju. Min fejn qed tiġiba dik? Għaliex qed juża biex jitkessaħ għall-argument qed insemmi.
xtaqt insaqsi jekk għandkomx ġifieri jekk is-sinonimi tiddiskutuhomx mal-istudenti u jekk iva kif tagħmluha jew forsi ġitkom xi idea waqt it-taħdita ma nafx jew intom taħsbu fuq is-suġġett. Għax huwa importanti ħafna għall-istil anke biex jarfu d-differenza bejn kelma u l-oħra għal kemm huma qrib xulxin huma differenti. Skużani, jiena għallima fil-primarja. Ivet nisimek. Għatifmani. Mhuwiex suġġett daqshekk faċli biex tfihom l-tfal. Kiena nagħllem il-5 sena tal-primarja u ili nagħllem imma inħoss li jisom it-tfal issa da żminijiet jisom qed ikunu ma tantx għandhom daqshekk vokabolarju. Aħna qabel pereżempju ngħidulhom sinjur, tiġihom f'moħħhom malajr għani pereżempju, illum tgħidilhom għani jibqgħu lek kważi ċassati tfal. Pereżempju anki naf pjanta xitla. Jisom it-tfal illum għandhom nuqqas ta' vokabolarju fil-Malti. Ġifieri qed naraw aħna minn sena għal sena kemm qed jonqos dan tip ta' vokabolarju għat-tfal. U nsibha diffiċli kultant biex nagħmlu ċertu affarijiet lit-tfal. U tagħmlu allura lezzjonijiet tal-vokabularju speċifikament fuq il-vokabularju? Jiena nagħllem primarja ta' San Ġwan biskot tal-Istat. Dis-sena bdejna għandna ħafna tfal li huma barranin. Dis-sena bdejna sistema li tfal qegħdin jinqasmu. Ġifieri tfal qegħdin jinqasmu skont il-livell fil-Malti. Pereżempju jiena din is-sena qed nagħllem it-tfal li huma il-barranin biex niftehmu. Issa għandna 3 livelli oħra tal-Malti, ġifieri hemm il-livell li suppost huwa l-livell pereżempju tal-Year 5. Mbagħad għandna livell inqas u livell ieħor li huwa inqas. Ġifieri waqt il-lezzjoni tal-Malti tfal qed jinqasmu. Ġifieri ma nagħllimx it-tfal tal-klassi tiegħi biss. Qed tifhem? Hija problema għax il-barranin qed jiżdiedu ħafna jiżdiedu. Sfortunatament qed nispiċċaw ħafna drabi anki ċertu lezzjoni ikolna naqilbu ħafna l-Ingliż. U naħseb waħda mill-affarijiet li t-tfal jisomnux daqshekk qed ikollhom daqshekk għal-Malti anki vokabolarju, għax anki jiena qed nagħmlu r-reliġjon aħna. Nispiċċaw nagħmlu reliġjon bil-Malti, bl-Ingliż. Naħseb waħda mill-nuqqasijiet li għandna, ġifieri, u anki tfal, llum il-tfal lob fuq iktar qed ikunu iktar għall-Ingliż. Anki ktieb, inħeġġhom ħafna jaqraw bil-Malti. Ġifieri u nagħmlu pereżempju ġimgħa mela ħiedu ktib bil-Malti, ġimgħa oħra jieħdu wieħed bil-Ingliż. Għax hekk tħallihom jażdulek kolba bl-Ingliż, il-kolba tal-Malti, qas imissiwhom it-tfal. Waħda mill-isna qed nara il-Malti huma qed jonqos daqsxejn. Grazzi ta' dell-esperjenza li samta magħna. Naħseb forsi anke permezz tal-għaqda xi mument ikun hemm diskussjoni fuq dan is-suġġett għax importanti li niddiskutuh il-metodoloġiji differenti għal tfal li l-Malti tkun l-ewwel lingwa tagħhom u tfal li Eżatt. Suppost għandna taħdita preparata fuq il-Malti għal-barranin iktar tard. Tajjeb, mela, tajjeb, interessanti, tajjeb. Proset ta' daw l-attivitajiet li torganizzaw Joseph u l-komplement. Konna bżon daqsxejn support, ġifieri, għax niftaq battejt, ġifieri bħala daqda żgħira hux, ġifieri jekk ma konna support iktar aħjar, għax mhux faċli speċi tibqa' għaddej. Ma nagħmlu mill-aħjar. Naħseb li anke l-għallima importanti li jkunu msieħba u xejn. Ma nafx hemm xi ħlażaj naħseb jew ma nafx kif taħdem. L-ġismu għal-asħobija ma hija ġifieri kit ilu jistenna biex jitkellem ukoll. Qabel xejn proset Michael u proset l-organizzaturi. Osservazzjoni żgħira aktar milli kumment. Naħseb li jekk xi ħaġa importanti ħafna li ħarġet illum fit-taħdita hija l-kelma kuntest, illi ma tistax tagħti sinonimu
u naqbad ngħidlek isma' tini sinonimu ta' qawwi, għax jista' jkun li student għandu f'moħħu innaf xi ħadd li għandu il-peace, mela jgħidlek qawwi imbaċċaċ, qawwi oħxon. Ma jista' jkun li xi ħadd imbagħad ikollu f'moħħu xi ħaġa fferuċjata bħalma semmejt inti Michael fl-eżempju l-baħar li jista' jkun ifferuċjat jew il-baħar li jrid jibla l-art. Allura naħseb illi ċerti eżerċizzji ta' għati sinonimu ta' qawwi għandhom jixgħalulna daqsxejn il-bozza l-ħamra. Ġifieri għandhom ikunu f'kuntest. Ġifieri tagħti sentenza illi jekk jiena għandi f'moħħi il-baħar mela nagħtiha f'sentenza ħalli l-istudenti jifhmu aħjar li jiena għandi f'moħħi bħalissa li qed nitkellem fuq il-baħar li huwa qawwi u mhux fuq raġel li huwa qawwi jew il-kafe li huwa qawwi. Ġast osservazzjoni żgħira fuq għadi għax kultant it-tieni ftit fajni anke l-mod meta nagħlmuha jisna qed naqalgħu il-kliem barra mill-kuntest tiegħu. Ejja, proset, osservazzjoni tajba ħeġ, daw ġilina ta' anka f'xi kodbu xekkati sinonimu ta' vera ġili jekk ngħidlek tieni sinonimu ta' oħxon. Aktar x'inti se taħseb l-ewwel tifsira, insomma ma nafx, imma nimmaġina tgħid mibrum jew mbaċċaċ u hekk, però forsi jiena f'moħħi għandi leħen oħxon jew għandi f'moħħi flokk oħxon jew ktieb oħxon, hemmhekk ma taħdimx ktieb mibrum u mbagħad u xejn. Jiġifieri nista' ngħidha ma mhijiex kollokazzjoni idiomatika. Ġifieri hija, speċjalment meta jkollok aġġettivi, naħseb li tagħti n-nom ikun tajjeb ħafna, ma mhux biss anke n-nomi, kif konna naraw nom jista' jkun ikollu aktar minn tifsira waħda. Il-kuntest huwa fundamentali. Di bħal ġifieri meta jkollok jinaf teżawru u jkollok lista ta' sinonimi, mhux l-kemm taqbad waħda u tqiegħda, fil-fatt ġifieri forsi jkun tajjeb li anke jkun hemm dizzjonarju tal-kollokazzjonijiet. Għaliex jiswa ħafna fit-tagħlim anke għal dawn min qed jitgħallem lingwa, flok jitgħallem vokabolarju ġifieri kliem għalih waħdu l-aħjar jitgħallem frażijiet. Għax aħna naqdu nġantu meta nitkellmu, ġifieri konna su frażijiet lesti ġew moħħna u nużaw. U naħseb tajjeb illi xi darba anke nesploraw dil-possibilità li jkollna dizzjonarju tal-kollokazzjonijiet għax importanti ħafna. U kien sar xi studju fuq hekk jidher li kien hemm xi teżi fuq hekk imma nsejt xi isima dik li kienet għamlitu. Graziella, dak iż-żmien kien kun jama Policino ma nafx jekk inbidel. Naħseb dak l-istudju naħseb iva. Kienet għamlet studju fuq il-kollokazzjonijiet. Qasam partikolari kien niftakar sew tal-edukazzjoni kien. Majja, dawn huma wħud mir-riżorsi li għandna bżonn li safejna fina qatt ma saru għal Malti. Għax kif qed jgħid Joseph, ġifieri mhux dlama li u ċappa waħda, ma aħna aktarx nitalmuha flimkien u nita waħda dlam ċappa. Mhux hekk, jew dal li kont insemmu faqqet gwerra, ġifieri kif ħadd taf li ġifieri ma nafx taħsbux bħali ma gwerra nużawha jew mal-pandemija użajni jew xek meta faqqat il-pandemija. Imma fejna fien tista' tuża ma' battalja, faqqet battalja. Naħseb ma' gwerra, per esempio, qamet gwerra. Naħseb illi tintuża minn ajjem gwerra, per eżempju. Ajjem. Għajt maħħa dik, żgur. Ajjem, għajt verb ieħor kemm naf li marbu. Ajjem. Jekk tgħid ħaġa kontroversjali tista' tqajjem gwerra. Ukoll nifhimha anke f'sens metaforiku hekk ilu. Mbagħad tajda għamet gwerra dan is-sens metaforiku forsi, ġifieri bħal qam ħafna ġija jisu xejn. Naħseb jista' jkun li tintuża. Daw huma interessanti ħafna, ġifieri darba konna minna eżerċizzju mal-klim tal-Mart. Li għandek verbi differenti, ġifieri mela jekk titkellem fuq ir-riħ, tgħid qabadni riħ u tgħid imbukkajt riħ. Imma ma tistax tuża fejna fiena ma' Mart ieħor imbukkajt pereżempju, jew inaf uġieħ jaqbdek u l-uġieħ jinfirex pereżempju. Imma jina f'Mart ieħor tlaqtu jew tiddubbaħ jinnaf jew. Insomma, għandek verbi differenti skont li ma Mart tirreferi għalih.
Nafsola taqbdek, per eżempju, xek. Em, Wix jistaqbat, daw ma bżon, specialment għal dawk il-kazi bħal li bdiet tissemmi sinjura li kollok tfal li l-ewwel lingwa tagħhom mhix il-Malti. Allura daw iridu jisalmuhom bħala ċank u xek bħala unità waħda, bħala U espressjoni. l-Finezzi ma jkunux kapaċi jiddistingwu bejnietom ukoll, ġifieri. Eh, Komment żgħir, Michael, apparti iż-żewġ teżawri li semmejt inti ta' Aġus u ta' Dwayne, hemm ukoll it-teżawru ta' Mario Saracino Glott ukoll. Ġifieri għandna materjal kieku biex fuq xiex nimxu, jien nużom ħafna, jien nużom ħafna. Iva, għateħ xogħlijiet ta' Serafin Onglot ta' tnej li huma fil-verità, għax ta' Erin il-miklem li jagħti definizzjoni bil-Malti ma' ħafna drabi jagħti sinonimi. Iwa ħafna. tispjega. Il-miklem miżgħut sinonimi fil-fatt. U mbagħad hemm jisom il-verżjonijiet imqassrin tiegħu ħansejħilhom hekk ta' Mario li huma dizzjonarju u teżawru, ġifieri jtik l-ispjega u kemm il-darba jtik ukoll is-sinonimi. Ija, rizorsi għanna kif tajt inti ġiviri, hemm anka forsi xi tentattivi online li jkun sabiħ ukoll dik li beda jsemmi Kit meta ta' definizzjonijiet ta' qawwi l-baħar qawwi ma baqax għal kelma waħda kif għamilt jiena fl-slides jiena għamilt baħar imqallem. Imma ħaseb li joma baħar jibla l-art, per eżempju, ġiviri tajjeb ukoll li niftħu ir-rabtiet, għax aħna meta nitkellmu dak li nagħmlu xek, ġifieri issa kelli f'moħħi kelma ma mbagħad semmejt idjoma, mbagħad semmejt qawl, għax anke l-qwiel kultant jista' jkun jiservu ta' sinonimi u xek. Nafx jekk hawn xi kumment ieħor qabel nikkonkludu. Nadine, ħanajt ħaġa żgħirek ma jimpurtax. L-ewwel ħaġa hi min ixallim tal-Malti, jiena nagħllem il-fiżika il-kollega ma' Mario Kassar. Però li kultant ninduna huwa li ċertu sinonimi bil-Malti joħolqu konfużjoni mbagħad bl-Ingliż. Pereżempju, xi ħaġa li niltaqa' magħha hekk mhux rari. Bil-Malti hawn ħafna nies għandhom il-vizzju illi t-termometru jgħidulu wkoll temperatura. Poġġejt temperatura u allura mbagħad bl-Ingliż ħafna pereżempju jagħmlu lek temperature meta jridu jgħidu thermometer. Taħwida oħra tiġi ġrat il-ġimgħa li għaddit stess, xatt beda juża l-kelma light, L-I-G-H-T, bdejt ngħidha xed jgħid. U bad skoprejt li bil-Malti għandna dawl u elettriku. Il-kont tad-dawl u l-kont tal-elettriku, bl-Ingliż ma toqgħodx. Ġvida beda juża light fil-kuntest ta' electricity li f'kuntest ta' physics beda jgerfex kollox. Dak li xtaqt ngħid. Forsi ħaġa żgħira oħra li ritinajt għax kompożjoni għajjimni għallum fuq il-xogħol, tafu mħabba Master Chef għamed il-kustjoni li jużaw il-kelma tiplejtja. U jgħidu da xiksuħat għax ma jużawx il-kelma taqleb. Pero kif kienet jgħid Mario l-ewwel jien naħseb li hemm naqa' differenza għax tiplejtja nara jsu hemm dak il-konnotazzjoni artistika fiha li inti mhux sempliċement poġġejt li kell fil-platt imma żejjintu. U ma nafx intom tal-Malti kif taħsbu fuq għad il-ħaġa. L-eżempji li semmejtu huma kollha interessanti ħafna. Nibda minn ta' temperatura. Dik hija mifruxa ħafna, hija tip ta' metonimija kif konet titkellmu, ġifieri li f'termini popolari jisu tħallat ħaġa moħra, tħallat terminu ieħor. Però di tiġri insertat bl-istess kelma fl-Ingliż, pereżempju, meta tajt she has a temperature, ġifiri għanda d-deni, għanda t-tammel l-istess ħagġa, ġifiri taqbad kelma u torbota ma sens partikolari. Li kun ifisser ukoll high temperature, ġifiri di bħal meta bil-Malti ngħidu dak għandu l-pressjoni. Naħseb kulħadd għandu xi tip ta' pressjoni u xek, imma li nkun qed infissru aktar l-pressjoni hija għolja, ma nafx mhuwiex bħali u xek id-default. U hemm xi eżempji oħrajn, nitkellem ma' dili ieħor mir-rasi ma ħarabli. Meta ngħidu għandi grizmejja. Alla ħares lewx. Imma l-inti li tajt hemmhekk. Sokkor ukoll. Tajt għandi grizmejja u tiqaf hemmhekk. Sokkor oli wkoll. Għandek raġun, Iva.
Għax normalment jekk ma jkunx holi mhix problema. Hija. Mbagħad semmejt eżempju ieħor inti tad-dawl iva. Tad-dawl huwa interessanti ħafna, ġifieri fil-bidu meta beda d-dawl kienu jużaw xi forma ta' luċ elettrika ħafna forom differenti u tisibhom fil-letteratura min jaffiġa l-iktar dil-kelma ma tispiċċa qatt. Li hemm sabiħ huwa li l-kelma dawl għalija dak huwa żvilupp affaxxinanti ġifieri li l-kelma dawl intużat għall-elettriku. Anka nużawha ma' apparati moderni ngħidu kitla tad-dawl pereżempju x'hekk. Tista' tgħid kitla tal-elettriku jekk trid, imma għalija vera sabiħ li nużaw dil-kelma antikissima fil-Malti, xi bħalma ngħidu dawl ta' xemx, nużaw għall-elettriku. Li Jaħdem bid-dawl? Jaħdem bid-dawl ma' għalik. L-elettriku li fost l-oħrajn jiġġenera d-dawl, mhux bid-dawl biss jiġġenera, ma sabiħa. Iva, f'kuntesti tekniċi jista' jkun li kliem bħal zokkor, dawl, grizmejja kif qed ngħidu hekk ma jaqdux, ikollok bżonn tmur għal kelma teknika. Imma dan jiġri wkoll fuq ismu oħrajn sewa f'lingwi oħrajn. Ta' plejtja. Ara, jiena li nosserva lissa huwa dan, imma jista' jkun żbaljat, li għalissa qisha il-kelma ta' chefs tal-koki dil-kelma. Ġifieri ikollok professjonisti li ma jkunux qegħdin jitkesħu ta' meta jużawha, ġifieri tkun il-kelma li jużaw huma fil-professjoni tagħhom. Bħalma l-sprayers, pereżempju, jużaw tibbejkja. Ikkonfermajta dil-ġimma ma' studenta ta' t-tini sena. Għetaj li missira sprayer u jgħidu tibbejkja, ġifiri jisek kważi ti taħmija meta biex jisir. Imma dik jużaw, u meta jużawa ma jkunux edin xfejna fjena jinsew l-Inglis, jinsew il-Malti jew jitqazzu jew xaħġek. Imma sempliciment ikollok f'dak il-kuntest, kulħadd il-kelma mill-Inglis u jkollha sens speċifiku ħafna. Li naħseb irridu nibdew naraw nitkellmu fuq tiplejtja meta din tibda dieħla fil-kċejjen imbagħad. Jiġifieri meta jkollok fejn fjena missieri jom li jipplejtjaw l-ikel it-tfal, ġifieri jibdew jużawha, naħseb hemmhekk imbagħad ikollna diskors ieħor. Però sissa naħseb jiena li fid-djar sakemm ma jkunx hemm xi kok fid-djar nużaw taqleb isservi l-ikel. Li forsi wieħed jista' jaħseb ukoll huwa li għal daw il-professjonisti taqleb tista' tuża ma' kull tip ta' ikel ġifieri bħala kollokazzjonijiet. Nistgħu ngħidu taqleb is-soppa, taqleb il-minestra, taqleb l-aġin. Ikel tal-marfa speċi. Tista' taqleb l-laħam, tista' taqleb bajda mingħajr ma tfisser li intu sajjara taqliba ma nafx qed insaqsi ta' ġifieri. Ovvjament tista' tużab mod ġenerali tajt qlibt ikun xikun. Kuxek. Jista' jkun tal-marfa kif qed jgħid Joseph imma jista' jkun affarijiet oħrajn. Jista' jkun sushi ukoll qlibtu le biex neżaġera. Però ma nafx jekk tintużax ma' kull tip ta' tisjir. Ma fl-aħħar mill-aħħar dik il-lingwa ta' ġifieri konna daw l-ispazji u meta tidħol kelma ġdida tibda tokkupa spazju partikolari nistgħu nsemmu numru ta' eżempji ġifieri. Michael, jekk tippermettili naħseb li eżempju tajjeb ieħor huwa aħna fil-modi konna ngħidu tistampa. Issa dieħla l-kelma nipprintja. Issa, erġajna sinonimi perfetti, le mhumiex. Għaliex? Għax nerġa' ngħid hemm dik ix-shade of meaning, dik id-differenza sottili li tibda tinbena bil-mod il-mod. Normalment issa din nużawha f'dal daw il-kuntesti naħseb, korreġini. Tipprintja fuq il-printer tad-dar xi ħaġa żgħira. Imma tistampa fl-istamperija l-Gutenberg. Naħseb ma nafx ikkorreġuni fuq għadi. Jaf ikollok ukoll, għax qabel kien ikollok stampatur kien jieħu ħsieb insomma kien ikollok naqas stamperija żgħira magna waħda pereżempju. Imma jaf ikollok bniedem jaħdem fi stamperija kbira u jgħidlek jien printer. Verina xogħli biss inħaddem il-magna tal-istampar.
m'għandix naqsam ma' legatura, m'għandix naqsam ma' pre-press, m'għandix naqsam ma' post-press, verina sempliċement inħaddem il-magna tal-istampar, il-kien printer. Ma jidlekx instampatur, stampatur bil-Malti nifmu jien naf kien ikun hemm xi ħadd ikollu xi daqsxejn ta' remissa jew garax jistampa jien naf dassanti ta' qarbina, jien naf xi fuljett, affarijiet hekk, mhux. U mbagħad ma imma anke l-frekwenza wkoll ġifieri apparti l-isfumaturi fit-tifsir ikollok il-frekwenza bħalma provajt nuri b'żgħir u xkejken. Il-fatt li waħda tintuża ħafna iktar mill-oħra dik hija wkoll indikattiva. Ġifieri anki jekk m'hemmx differenzi bħala polisemija jew ma jnexxilek xi ssib differenzi fil-kuntest, il-frekwenza aktar ukoll ġifieri jekk infittxu kulur u lewn jien m'għandix dubju li kulur anzi użata ħafna iktar minn Unbat naraw loqsma ġiviri, u nibqaw sejrin hekk. Ġiviri, hemm numru ta' fatturi. Unbat l-imġiba sintattika jiena qbad xi eżempji biex nuri. Tajib, se jkolli nieqaf jiena. Ejja nikkonkludu sal-ħin ukoll. Nirringrazzjawk ħafna ta' din it-taħdita interessanti ħafna. Qabel ma nagħlaq nixtieq qabel xejn jekk ikolkom xi suġġerimenti dwar xi suġġetti li nistgħu nittrattaw għidulna. Pereżempju llum Michael insemmejt fuq kif wieħed juża dizzjonarju teżawru dik tista' tkun taħdita prattika ħafna naħseb ukoll jiena. Ukoll min fostkom jixtieq jissieħeb fl-għaqda jew nkella forsi kien membru ma ġeddiċ sħobija jew hekk, tkun għadin tajnuna ħafna jekk tissieħbu. Suppost fil-ċett hemm il-ħolqa biex wieħed ikun jista' jissieħeb u anke fil-paġna tagħna tal-Facebook. Għaliex inizjattivi bħal dawn ikun nistgħu naħduhom jekk ikollna s-support. Hija ġifieri nistgħu nżarmaw. Nixtiequ nidħlu għal proġetti ikbar, però jekk ma jkollniex għajnuna u ma nsibux kooperazzjoni minn nies li jistgħu jgħinuna għandna limitu sa fejn nistgħu naslu. Nistgħu ngħidulkom ukoll b'attività li se norganizzaw fit-18 ta' dan sewwa lejliet San Giuseppe. Se ssir lejla hekk informali, quiz nikon irissieħu xi ħaġa wkoll se norganizzaw għand it-Talbot and Bonds il-Sky Park sem l-airport. Min ikun jixtieq jiġi għandna insomma l-ħolqa fil-paġna tagħna tal-Facebook u jista' jirreġistra hemmhekk. U għandna jonqosna erba' taħdiet oħra ippjanati ġifieri sa Ġunju. Tagħmlu tajjeb illi xerdu l-kelma, ġifieri forsi tħajru ħadd ieħor jattendi għalihom dal-laqgħat u jsegwihom. Lan tagħna huwa li nħobbu kemm jista' jkun nies biex intejbu il-prodott li noffru lill-istudenti. Okej, kolkom suġġerimenti kif qedtilkom tiddejqux tiktbulna u naraw x'nistgħu nagħmlu. Naħseb li għallejla dak kollox, nirringrazzjakom ħafna li attendejtu. Grazzi mill-ġdid lil Prof. Michael Spanjol tal-taħdita u nixtieqilkom l-lejla tajba. Grazzi. Grazzi l-kulħadd, grazzi Prof. Grazzi lilkom. Grazzi.